Jiena Don Karm Camilleri mill-Parroċċja ta' Santa Katarina ta' Żurrieq u ġejt ordinat saċerdot 48 sena ilu. Bdejt il-Ministeru tiegħi ħidma pastorali ġewwa l-parroċċja tiegħi stess iż-Żurrieq, hemmhekk għamilt 16-il sena viċi. Wara hemmhekk imbagħad ġejt imsejjaħ biex immur bħala kappillan fil-parroċċja ta' San Leonardo ħal-Kirkop, hemmhekk ukoll għamilt 13-il sena. Imbagħad wara hemm batuni bħala kappillan fil-parroċċja ta' Sant'Andrija ħall-Loqa. Hemmhekk domt xi 9 snin u wara mort fil-parroċċja ta' San Bastjan ħall-Qormi nejn lill-kappillan. Minn hemmhekk imbagħad xi 7 snin ilu mort lura fil-parroċċja tiegħi Żurrieq u hemmhekk issa qiegħed nagħmel il-ħidma pastorali billi ngħin ukoll l-Arċipriet u l-kleru tal-parroċċja. Jien nirringrazzja l-Alla l-imbierek għal dawn is-snin kollha illi għaddejt sa issa u nirringrazzjah talli waqaf dejjem miegħi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sina Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. Illum qegħdin nagħmlu tifkira ta' San Ambroġ, isqof u dottur tal-Knisja. San Ambroġ kien żagħżugħ li twieled fis-sena 340 u f'żagħżitu kien diġà jokkupa ħafna postijiet ċivili fil-belt ta' Simjone, mbagħad minn hemmhekk mar ġewwa Milan u hemmhekk għażluh ukoll wara li kien hemmhekk prefett bħala isqof tal-belt. Hemmhekk kien għadu waqqas u mammet imma imbagħad ordnaw saċerdot wara u sar isqof ta' Milan fejn għadu meqjum ħafna sal-lum. San Ambroġ huwa bniedem għaref, ħallilna ħafna kidba spiritwali u speċjali fuq il-Bibja u wkoll San Ambroġ huwa dak id-dottur tal-Knisja li kiteb ħafna ukoll poeżiji. Għadhom sal-lum dawn il-poeżiji li miran huma prezzjużi. Ejjew ħuti issa narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw kif jixraq il-misterja qaddisa. Nisqar l-Alla li jista' kollox lilkom ħuti li jien għadnibt ħafna bil-ħsieb bil-kliem bil-għemil billi ħallejt mirjieti ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġlu u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti li titolbu għalija lil Mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. U Alla inti għamilt il-San Ambroġ mallem tal-fidi kattolika u eżempju ta' qawwa apostolika. Ibgħat fil-Knisja tiegħek bnedmin skont qalbek biex imexxuha bil-qima u bil-erf bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltam flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżajija. Ma' min ixxebħuni jew tqabluni, jistaqsi l-qaddis. Erfgħu għajnejkom il fuq u waraw. Min ħalaqhom dawn il-ħlejjaq kollha? Imexxi bjogħod l-eżerċitu tiegħu
u jsejħilhom bisimhom wieħed wieħed, bis-saħħa ta' qawwietu, bil-qawwa ta' setetu, ħadd minnhom ma jonqos. Għaliex titkellem Ġakob u inti Iżrael tgħid triqti moħbija mill-mulej u mwarrab il-jed tiegħi minn Alla. Jaqgħu ma tafx, lanqas ma smajt, il-mulej u Alla ta' dejjem, il-ħalliq ta' truf l-art, ma jgħajjaqat u ma jinkeċ, l-erf tiegħu ma ssibx tarfu. U li jagħti l-qawwa lill-lajjien u jkattar il-qawwa lil min hu bla saħħa. Jintelqu żgħażagħ u jgħejjew, fl-aħjar tagħhom jotru l-irġiel. Imma dawk li jittamaw fil-mulej jieħdu saħħithom, itellgħu il-ġwina bħal lajkli, jiġru bla ma jgħejjew, jimxu bla ma jintelqu. Il-kelma tal-mulej roddu ħajr lill-Alla. Ngħidu flimkien, birek ruħ tiegħi il-mulej. Birek ruħ tiegħi il-mulej. Birek ruħ tiegħi il-mulej. B'qalbi kollha birek l-isem qaddis tiegħu. Birek ruħ tiegħi il-mulej u la tinsiex il-ġid kollu li jagħmel miegħek. Flimkien, birek ruħ tiegħi il-mulej. U li jaħfer tnubitek kollha, ifejja il-mart tiegħek kollu. Jifdil il-ħajtek mill-qabar, iħadnek bit-tiba u l-ħniena. Flimkien, birek ruħ tiegħi il-mulej. Ħanin u twajjeb il-mulej, id-dum ma jadab u kollu modrija. Ma mexix magħna skont ma ħoqhom ħtieġna, ma ħallasniex skont ma ħaqqa ħżunietna. Flimkien, birek ruħ tiegħi il-mulej. Ara, il-mulej ġej biex isalva lill-poplu tiegħu. Ħinja dawk li huma lesti biex jiltaqgħu miegħu. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal: ejjew għandi intom il-koll li tinsabu mħabbtin u mtaqlin u jiena nserraħkom. Ħudu fuqkom il-madmat tiegħi u tgħallmu minni, għaliex jiena ta' qalb ħelwa u umli, u intom issibu il-mistrieħ għal-ruħkom, għax il-madmat tiegħi ħelu u t-toqol tiegħi ħafif. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. L-Evanġelju huwa ktieb illi fih messaġġ ta' ferħ, messaġġ ta' tama. Fih messaġġ illi lilna ikellimna dirett fil-qalb tagħna. U allura l-Evanġelju mhuwiex ktieb komuni, ktieb bħall-oħrajn. L-Evanġelju huwa ktieb illi nistgħu nsejħulu Kristu. Kristu qiegħed ikellimna permezz tal-Evanġelju tiegħu. U aħna lil Ġesu qegħdin nisimgħu illum x'messaġġ għandu għalina. Ejjew għandi intom il-koll li tinsabu mtaqlin u mħabbtin u jiena nserraħkom.
U dan il-messaġġ Ġesu qiegħed jgħidulna għaliex huwa jaf li aħna bnedmin imtaqlin bil-problemi ta' ħajjitna, bnedmin li aħna mobbijin ukoll ħafna drabi u issa bil-mart u issa xi ħadd li nfiret minn magħna mħabba l-mewt fil-familja. Huwa messaġġ li rrid jarfana biex ngħid hekk ħafna drabi minn dak iswit ta' qalb mill-miżerja tagħna. Ġesu kien jaf x'inhuwa il-bniedem u ma xiex jiltaqa', anzi Ġesu ġie fid-dinja twieled sar bniedem bħalna fl-istess ħin baqalla ma biex lilna jifhem in-natura tagħna il-bnedmin. U għalhekk qiegħed jgħidilna ejjew għandi intom ilkoll li tinsabu mħabbtin u mtaqlin. Ġesu wkoll qiegħed ikompli din is-sentenza billi qiegħed jgħidilna għaliex il-madmat tiegħi ħelu u t-toqol tiegħi ħafif. Ħudu fuqkom il-madmat tiegħi għalinna u tgħallmu minni għax jiena ta' qalb ħelwa u għumli. U allura Ġesu jaf il-qalb tal-bniedem xi tħoss u minn xi xtaddi. Nħarsu naqra lejn l-umanità, lejn il-bniedem, kemm rabja kultant issib f'qalb il-bniedem għax xi darba xi ħadd tagħmel azzjoni ħażina, xi ħadd xi darba offendih, jibqa' b'dik ir-rabja kapaċi ħajtu kollha. Imma Ġesu qiegħed jikkalmana. Ġesu jaf li hawn qisu ġenerazzjoni ta' nies irrabjati llum, nies li saru qishom vjolenti, ma jafux jirraġunaw, flok l-affarijiet iċekknuhom ikabruhom, u allura Ġesu qiegħed jgħidilna kunu ta' qalb ħelwa umli, ħalli ssibu l-mistrieħ tagħkom. U allura il-messaġġ ta' Ġesu rridu naċċettawh, neħduh għaliex irridilna l-ġid. Irridna ngħixu tranquilli f'din il-ħajja u rridna nsibu l-paċi vera fil-qalb tagħna. Kun infaħħar Ġesu Kristu. Ejjem ikkun infaħħar. U sawti jeżis sejjew nitolbu lill-Alla l-imbierek biex jisma' dan it-talb tagħna li se nagħmlulu. Nitolbuk mulej l-ewwel nett biex aħna bħal San Ambroġ ukoll nippruvaw nagħmlu l-ġid fil-ħajja tagħna ħalli tikber l-imħabba lejn Kristu. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal ħaddiema li dalgħodu ħarġu biex jaqalgħu il-ħobżna ta' kuljum biex jogħġbok taqaf magħhom u tħarishom mill-perikli kollha li jiltaqgħu magħhom. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għat-tfal u żgħażagħ tagħna biex isibu min jgħinhom ħalli jimxu dejjem fit-triq it-tajba. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal vokazzjonijiet saċerdotali u reliġjużi biex il-Knisja dejjem ikollha serħan il-moħħ ta' dawk li se jkomplu l-missjoni ta' Kristu. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk għall-irwaħ kollha tal-purgatorju daħħalhom fil-għena u l-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. U nitolbu wkoll għal dawk in-nies li għaddejjin mill-gwerra, u speċjali fl-Ukrajina, biex jogħġbok taqaf magħhom u tagħtihom il-paċi vera issa li ġej il-miliet. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej il-qadan, it-talb u mlitana u għatina dak li nixtiequ bi Kristu Sidna. Amen. Amen.
Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqalmu lej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna u ta' Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Għatina l-grazzja mulej li aħna nofrulek is-sagrifiċċju qaddis l-Ispirtu s-Santu jemlina b'dak id-dawl tal-fidi li dejjem dawwa lil San Ambroġ biex ixandar il-glorja tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfaw qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Żuħħajn il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew. Mulej Misir Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem ukoll imkien irrodulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-ferħ il-Knisja tiegħek fit-tifkira ta' San Ambroġ. Inti tqawwiha bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħaħha fil-erb bit-talim li hu xandar u tilqa' t-talb li jagħmillek għall-ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-Anġlu u l-Qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċiti, ismew l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola ta' smewiet, imbirek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fil-ola ta' smewiet. Qaddis tas-sew int mulej tilajn ta' Quddusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħa il-ħobs radlek il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku ukoll wara l-ikla ħajl-kalċi reġa' ratt il-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rradulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek, ħen għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġna Mqaddsa u malla Marija, mal-Arrustaħa San Ġusepp, mal-Apostli u mal-Qaddisin kollha,
li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek għal missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejju issa nitolbu kif għallimna u rridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun irrid kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobsna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna nubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la daħalniex f'tiġrib steħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u ħna tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem id-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek is-saltna, il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek ħallilkom islim, natikom islim tiegħi, la tħares lejn nobitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija islimu l-għaqda li inti trid fiha li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Ġisem flimkien ma' tem ta' żina. Ħaruf Talla li tneħħid nubit tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħid nubit tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħid nubit tad-dinja għatina l-paċi. Dan hu l-ħaruf Talla, dan hu dak li jneħħi id-nubit tad-dinja. Ħenjin huma dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tħol taħt is-saqaf tiegħi. Iż-żejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu mulej bis-saħħa ta' tqarbina li għamilna
Għatina li nimxu fuq it-talim ta' San Ambroġ biex nħaffu bil-qawwa fit triq tiegħek u nitħejjew għallena tal-mejda tas-sema bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej, Nroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddisa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu segwa online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqfijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-inaqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Amen. Alla tagħna isma' talbtana, eħleżenna waqaf magħna. Glorja lill-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalhekk isma' talbtana. Ġesu li twilet għalina rid ikun l-Iben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna dnubitna, ħarisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek ikun irritint kif is-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubitna bħalma nafru minn ħati għalina, la ddaħannix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Sliema għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkenti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Sliema għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkenti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliema għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliema għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliema għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliema għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliema għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliema għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek
Imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri l-inti jomna l-kisma tal-tana. Ġesu li t-wiletajna rrit kulli ben tijek bħalna. O Ġesu tijek fil-nadnu bitna għarisna minnar tal-infern. Kulġena l-erwaħ kolla għajn il-dawk l-aktar li għandhom bżon tal-ħnina tijek. Konsidraw fit il-misterju tal-glorja meta sina Ġesu Kristu tela s-sema. Missirna li jinti f-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek ikun irritint kif is-sema egda fl-ard. Ħobsna ta' kuljum għatina l-lum, għafrinna d-dubietna bħalma nafru l-minuħati għalina, la d-daħadnix fit-tġrib, izdeħlisna mid-deni. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijek. Imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijek. Imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijek. Imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijek. Imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijek. Imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijek. Imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijek. Imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijek. Imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijek. Imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijek. Imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri l-inti jomna l-kisma tal-tana. Ġesu li twilet għalina rrit kulli ben tijek bħalna. O Ġesu tijek fil-nadu bitna risna minnar tal-infern. Kulġena l-erwaħ kolla għajn il-dawk l-aktar jeħtieġu il-ħnina tijek. Konsidraw fit-tilet misteru tal-glorja. Meta sina Ġesu Kristu bat l-Ispiritu Santu fuq l-Apostli. Missirna li jinti f-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek ikun irritent kif is-sema egda fl-ard. Ħobsna ta' kuljum għatina l-lum, għafrinna d-dubietna bħalma nafru l-minuħati għalina, daħanix fit-tġrib, isteħlista mid-denja. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijek. Imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijek. Imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijek. Imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijek. Imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijek. Imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijek. Imbirka inti fost in-nisa
Birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri l-inti jomna l isma tal-tana. Ġesu li t-wiletajna rrit kull bentijek bħalna. O Ġesu tijek fl-nardun bitna risna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erwaħ kolla għajna l-dawk l-aktar jeħtieġu l-nina tijek. Konsidraw fil-raba misterju meta Sida Marija ġizem tella s-sema bil-ruħu il-ġisem. Missirna li jinti f-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun irritent kif s-sema egda fl-ard. Hobsna ta' kull-jum għatina l-lum, għafrinna d-nubietna bħalma l-affru l-minuħati għalina, la d-daħannix fit-tġrib, is-seħlista mid-deni għammi. Sliem għalik Marija bil-grazzju mimlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzju mimlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzju mimlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzju mimlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzju mimlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzju mimlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzju mimlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzju mimlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzju mimlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzju mimlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien bil-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri l-inti jomna l isma tal-tana. Ġesu li t-wiletajna rrit kull bentijek bħalna. O Ġesu tijek fil-nardun bitna risna minn nar tal-infern, kull ġenna l-erwaħ kolla għajn il-dawk l-aktar jeħtieġu l-nina tijek. Konsidraw fil-5 misterju, meta Sida Marija ġiet inkurunata mis-Santissima Trinità. Missirna li jinti b'smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek ikun irritent kif is-sema egda fl-ard. Hobsna ta' kull-jum għatina l-lum, għafrina d-dubietna bħalma l-affru l-minuħati għalina, la d-daħannix fit-tġrib, iżdaħlisna mid-deni. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzju mimlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzju mimlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzju mimlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzju mimlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzju mimlija l-mulej miegħek.
بركة أنت في وسط النساء مبارك الفرات tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mitinbejn issa fis-sija tal-mewtana. Amen. سليم عليك ماريا بالجراتي مملية المليمية بركة أنت في وسط النساء برك الفرات tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mitinbejn issa fis-sija tal-mewtana. Amen. سليم عليك ماريا بالجراتي مملية المليمية بركة أنت في وسط النساء برك الفرات tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mitinbejn issa fis-sija tal-mewtana. Amen. سليم عليك ماريا بالجراتي مملية المليمية بركة أنت في وسط النساء برك الفرات tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mitinbejn issa fis-sija tal-mewtana. Amen. سليم عليك ماريا بالجراتي مملية المليمية بركة أنت في وسط النساء برك الفرات tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mitinbejn issa fis-sija tal-mewtana. Amen. سليم عليك ماريا بالجراتي مملية المليمية بركة أنت في وسط النساء برك الفرات tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mitinbejn issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lil-Missier u l-Iben u l-Spiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Maria Santissima ura l-inti jomna l-kismat tal-btana, ġesu li t-wiletajna rrit kullu bentijek bħalna, u ġesu tijek frina d-nubitna risna minnar tal-infern, u l-ġenera ruħ kolla wejn il-dawk l-aktar jeħtieġu l-natijek. Salve Regina, slima għalik sultana, om tal-ħnina, ħajja ħlewa, u ta' matana, slima għalik li l-ek najtu, għalli xaħna turu frati u rteva, li l-ek nitnieħdu għahna li nibku norfu fedana l-wittad moħ. Eja mela avvokatatana, daw għallejna dawk lajnejn tiegħu tal-ħnina. Urina wara tu frament il-ġesu, frott l-imbirek tal-ġuftijek u ħanina, u pija u ħelwa, Verġni Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa, s-sirna li jinti f-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikon irritent kif is-sema egda fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina l-lum, għafrinna d-dubietna bħalma nafru minnu ħati għalina, la taħannix fit-tiġrib isteħlisna mid-deni għamme. Slima għalik Marija bil-grazzju mimni għal-mulejmijek, birka inti fost il-nisa birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mitinbejn issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lil-Missier u l-Iben u l-Spiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Tolbu għall-irwieħ tal-purgatorju għatjom u lejn misriħ ta' dejjem. Daw ta' dejjem jiddifu. Isriħu fint paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu l-qattal btana. Kristu il-qattar btana. Missier eternalla. Henna lina. Benalla li fdejt id-dinja. Henna lina. Spiritu qaddisalla. Henna lina. Trinita mqatsalla wieħed. Henna lina. Imqatsa Marija. Itlopa lina. Imqatsa Ommalla. Itlopa lina. Aġġaba ta' ġibda ġbejbiet. Itlopa lina. Om ta' Kristu. Itlopa lina. Om il-Knisja. Itlopa lina. Om tal-ħniena. Itlopa lina. Om tal-Grazzja Talla. Itlopa lina. Om muxebba. Itlopa lina. Om it-tama. Itlopa lina. Om li zjed safja. Itlopa lina. Om li zjed nadifa. Itlopa lina. Om bla teba. Itlopa lina. Om li tisqol imħabba. Itlopa lina. Om tal-aġeb. Itlopa lina. Om tal-parir tajjeb. Itlopa lina. Om ta' min ħalaqna. Itlopa lina. Om ta' min salvana. Itlopa lina. Xebba kollok aqal. Itlopa lina. Xebba li tistgħu kull qima. Itlopa lina. Xebba li tistgħu kull foħrija. Itlopa lina. Xebba kollok seta. Itlopa lina. Xebba kollok ħniena. Itlopa lina. Xebba dija marbuta malla. Itlopa lina. Mera tal-dusija. Itlopa lina. Tron tal-erf. Itlopa lina. Bidu tal-ferħtana. Itlopa lina. Ammara tal-Spiritu Santu. Itlopa lina. Ammara ta' kull grazzja. Itlopa lina. Ammara ta' kull tieba. Itlopa lina. Warda mistika. Itlopa lina. Torri ta' David. Itlopa lina. Torri ta' Lavorju. Itlopa lina. Dar ta' Deb. Itlopa lina. Arka ta' Raqda. Itlopa lina. Bib ta' Sema. Itlopa lina. Jowba ta' Filodu. Itlopa lina. Saħħa tal-Morda. Itlopa lina. Kien tal-Midinbin. Itlopa lina. Warax tal-Mniktin. Itlopa lina. Għanua tal-Insara. Itlopa lina. Sultana tal-Anġli. Itlopa lina. Sultana tal-Patriarki. Itlopa lina. Sultana tal-Profeti. Itlopa lina.
Sultana tal-Apostli, Itlob għalina. Sultana tal-Martri, Itlob għalina. Sultana tal-Konfessuri, Itlob għalina. Sultana tal-Verġni, Itlob għalina. Sultana tal-Qaddisin kollha, Itlob għalina. Sultana Ministra Minajla u l-Ħtija, Itlob għalina. Sultana Mtella s-Sema, Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju Mqaddes, Itlob għalina. Sultana tal-Familja, Itlob għalina. Sultana tal-Paċi, Itlob għalina. Ħaruftalla li tneħħid nobit tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħħid nobit tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħħid nobit tad-dinja, Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Malla, Biex ikun jissaqilna dak li wetna Kristu. nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek muli Alla nitolbuk, ningawdu dejjem is-saħħa tar-Ruħ u l-ġisem u bl-interċessjoni tal-Imqazza u Glorjuża Marija dejjem Verġni. Neħilsu mid-dwejq ta' issa, ngawdu ilena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen tnassista d-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Inti l-aqwa fost il-qteħ tas-sema. Itfa bil-qawwa t'Alla fil-qiegħ tal-infern. L-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik, ħarris u tal-feddej u għarrus tal-Verġna Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll. U mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlalna l-grazzja u l-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk mulejlen imu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Nħossu fina bla qiegħda dak li bħidilna l-fidwa tiegħek inti li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek li semmi mqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek li sem ta' Ġesu, imbierek għal-qalb imqazza tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbierek għal-kbira Omm Alla Marija Santissima,
Imbirka l-Ammazzu Immakulata Konċezzjoni tagħha. Imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġinu Om. Imbirek San Giuseppe Parus Kastissimu tagħha. Imbirek Alla fl-Anġli u l-Qaddissin kollha tiegħu.